In-nies jeħtieġ li jkollhom serħan il-moħħ li meta l-ekonomija sejra tajjeb, it-tkabbir ekonomiku għandu jasal għand kulħadd. Dan meta familji u anzjani li mhux qed jaslu sal-aħħar tax-xahar minħabba l-ispejjeż. Jappella dan il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija mill-kelliema tal-Oppożizzjoni dwar l-ekonomija, is-servizzi finanzjarji u l-innovazzjoni Kristi De Bono. Dan hekk kif l-aħħar ċifri tal-Eurostat juru li l-inflazzjoni żdiedet b'1.8% u allura qed nersqu lejn ir-rakkomandazzjoni tal-Bank Ċentrali Ewropew li l-inflazzjoni m'għandix taqbes 2%. L-istess statistika Ewropea turi li xahar wara xahar Malta rreġistrat żieda fl-inflazzjoni li tirriżulta miż-żieda fl-għoli tal-ħajja ta' 3.1% li kienet l-ogħla fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Partit Nazzjonalista jiddikjara li meta ċ-ċifri tal-Gvern qed juru li l-ekonomija kibret b'7%, in-nies qed jistennew li dan it-tkabbir ekonomiku jirriżultalhom ukoll fiż-żidiet fil-pagi biex ikollhom għajxien diċenti u aħjar. Dan għaliex mill-istatistika tal-Eurostat jirriżulta li s-sena li għaddiet il-pagi żdiedu biss b'0.6% f'termini reali jew 2% gross li minnhom trid titnaqqas l-inflazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li fi żmien meta l-ekonomija sejra tajjeb l-ewwel li għandhom igawdu minn dawn ir-riżultati huma n-nies, il-familji u l-anzjani. Biż-żieda fl-għoli tal-ħajja u fl-inflazzjoni minflok tispiċċa titnaqqar il-paga u l-ħaddiema huma qed igawdu xejn mit-tkabbir ekonomiku li qed tipproduċi s-soċjetà.